Il-Qorti tal-Appell irrevokat sentenza ta' 3 xhur ħabs sospiżi għal sena mogħtija f'Awwissu tas-sena li għaddiet lil patri Dominikan Father Charles Fenech ta' 58 sena li kien instab ħati li abbuża sesswalment minn mara li ngħat li kienet tbagħti minn mart mentali. Il-Qorti tal-Appell Kriminali preseduta mill-imħallef Consuelo Xerri Herrera laqet l-appell tal-Patri Dominikan li sostna li l-prosekuzzjoni ma ġabitx il-provi mitluba mill-liġi li kienu juru li wettaq attentat violenti fuq il-pudur tal-mara. Il-Patri kien magħruf bħala direttur tal-Kerigma u Radju Marija. F'sentenza ta' 61 paġna, il-Qorti tal-Appell qalet li mhix konvinta li Father Charles kellu x'jaqsam sesswalment mal-mara bil-għani li jisfrutta minħabba marda fil-moħħ tagħha. Qalet li mhux kontestat li Father Charles u l-mara kellhom relazzjoni pjuttost intima bejniethom fejn kienu jiltaqgħu sikwiet f'bosta postijiet biex jagħmlu atti sesswali, fosthom fil-kunvent jew fid-dar tal-mara. Madankollu qalet li m'hemmx dubju li meta riedet Rizzo kienet waqqaf il-laqat li kien ikollha mal-patri. Qalet li relazzjoni sesswali li Father Charles kien ikollu ma' Joanne kienet issir bil-kunsens ta' xulxin. Il-Qorti rimarkat li żgur li f'dan il-każ ma jirriżultax li Father Charles kien jaf li l-mara ma kienx qed tagħti l-kunsens tagħha biex isiru l-atti sesswali, meta tqis li kienet istess li kienet tmur għalih bil-karozza tagħha fejn kienu jsuqu għal diversi postijiet fejn jispiċċaw jinnamraw. Li kieku kienet daqstant vulnerabbli ma kienx tkun ili tieħu l-azzjoni, iżda kienet tkun fuq id-difiża u mhux l-attriċi tas-sitwazzjoni. Qalet il-Qorti waqt li referit ukoll għal kliem kollu mħabba f'kartolina li kienet bagħtitlu f'jum San Valentinu. Il-Qorti nnutat ukoll li meta sħaba maru jirrappurtaw il-każ il-Kurja hija ċaħdet l-akkużi fil-konfront ta' Father Charles għax ma riditx li jkollu nkwiet minħabba fiha. Il-Qorti qalet li għalkemm kienet persuna vulnerabbli, il-mara kienet taf eżattament x'inhi tagħmel. Fid-deċiżjoni tagħha l-Qorti kkundannat lil Father Charles Fenech ġimgħa ħabs sospiża għal 6 xhur flimkien ma' multa ta' €500 wara li sabitu ħati li kellu x'jaqsam mal-mara f'post pubbliku.